Is-siġar kollha li kienu jdawru l-pjazza ta' Raħal ġdid qabel beda l-proġett ta' Renovar ġew relokati għal żoni oħra fl-istess Raħal biex bekk l-ebda siġra ma ġiet meqruda, għajra l-waħda li kellha l-eruq tagħha mdawra mas-servizzi tal-elettriku. One News iltaqa' mal-perit tal-proġett Chris Mintoff ftit pass il bogħod miċ-ċimiterju tal-Addolorata, wieħed mill-postijiet fejn reġgħu tħawlu 34 siġra fejn spjega kif dan il-proċess inqasam fuq żewġ fażijiet li assiguraw li s-siġar ma ssirhomx ħsara. L-ewwel ġew prunjati kien żmien kiesa f'Ottubru Novembru ħalli siġra tilħaq torqod naqra, minn hemmhekk għamilna trinka madwar kull siġra lajnija bl-eruq kollox u mbagħad ġibnihom fl-ewwel fażi hawnhekk fid-daħla tal-Addolorata fejn is-siġar issa ħafna minnhom ħadu r-ruħ qed jikbru. Fit-tieni fażi wara l tajna ċans l-ekosistema tibda tibbilanċja naqra fl-erja għamilna l-istess ħaġa, però siġar li tneħħew f'dak il-fażi tħadu f'Wied Blandun u ġnien il-Mediterran. Il-Perit Mintoff spjega wkoll li anke li kieku ma sarx il-proġett tal-pjazza, xorta kien se jasal iż-żmien li dawn jitneħħew minħabba ħsarat estensivi li kien qed jikkawżaw fuq l-infrastruttura tas-servizzi u r-residenzi privati. Bdew jaqalaw it-triq, ġifieri bdiet tispiċċa bit-tumbati. Il-pavimentar fejn kien hemm in-nies tal-pedonal beda il-ħin kollu jinqala u anke kien hemm min waqa' bl-art maqluha. Kien hemm problemi fis-servizzi. Fil-fatt siġra minnhom kienet imdawra mal-cables tad-dawl u kienet l-unika siġra li ma sarniex insalvaw. Dwar pavimentar li sar minn flok l-asfalt fi triq prinċipali, il-perit spjega kif l-effett li jħalli dak il-materjal fuq l-esperjenza tas-sewqan imma magħmula bi ħsieb biex wieħed iżomm mal-limitu tal-veloċità stipulat bil-liġi dak ta' 30 km fis-siegħa. Il-pavimentar tal-pjazza sar bil-porfido, materjal apposta biex inti xi tkun tissuq fuqu iktar minn ċertu speed, iktar minn 30 km fis-siegħa, tibda tħoss l-iskossi b'tali mod li jdejquk. Dik hija design apposta biex inti min ikun qed jaġġel iktar mill-suppost fiċ-ċentru tal-lokal ikun skomdu u bla ma jrid b'mod naturali isuq iktar bil-mod. Il-Perit Mintoff spjega wkoll li biex tkun assigurata arja pura u nadifa fil-pjazza ta' Raħal ġdid, tħawlu 34 siġra li magħhom hemm il-pjan li jiżdiedu aktar qajja ta' ħaxix u buxix żgħar. Intant is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis qal li se jkompli jaħdem bl-waqfien biex il-pjazza ta' Raħal ġdid tkun waħda mill-isbaħ pjazzazz f'Malta. Dan minkejja li fl-aħħar sigħat persuna dditu bħajtu meta kitbet li min kien involut fil-proġett tal-pjazza għandhom jisparawlu.